Il-paga minima ta' pajjiżna li tammonta għal 994 euro hija fost l-aktar baxxa fl-Ewropa. Ċifri pubblikati din il-ġimgħa mill-Eurostat juru kif huma biss 7 pajjiżi oħra li jirreġistraw paga minima aktar baxxa minn tagħna. Dawn iċ-ċifri tal-Eurostat jinkludu 22 pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Ħareġ ukoll in-numru ta' pajjiżi li kellhom paga minima inqas minn tagħna issa qabżu lil Malta f'din l-istatistika. Dan hekk kif pajjiżi bħal Greċja, Polonja u Kroazja raw żieda kbira fil-paga minima tant li issa qabżet l-1000 euro. Il-pajjiżi bl-ogħla paga minima huma Lussemburgu, Irlanda, Ġermanja, Olanda u Belġu. Bil-pagi huma aktar mid-doppju ta' pajjiżna. Infatti il-paga minima fil-Lussemburgu taqbes l-2700. Fl-istatistika ħareġ ukoll il-paga minima ta' Malta żdiedet b'medja ta' 3.2% biss kull sena bejn Jannar tal-2016 u Jannar tal-2026. Dan fil-waqt li minnaħa l-oħra n-numru ta' pajjiżi Ewropej fosthom Rumanija, Bulgarija u l-Polonja irreġistraw żidiet sostanzjali bil-pagi żdiedu b'medja ta' 10% kull sena. U allura b'dawn iż-żidiet sostanzjali uħud minn dawn il-pajjiżi qabżu lil Malta f'din l-istatistika tal-Eurostat. Għaldaqstant matul dawn l-aħħar snin il-paga minima ta' pajjiżna kienet fiċ-ċentru ta' diversi diskussjonijiet dan hekk kif eluf ta' familji Maltin u Għawċin qed isibuha diffiċli biex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Intant fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista ressaq numru ta' proposti brabta ma' dan is-suġġett fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata.